messaġġ ieħor mill-kelma qaddisa tal-mulej. Bħalma jgħidilna Ġesu ġett li kontinwament toħroġ minn fom Alla. Itolbu miegħi ħalli nirċievu l-kelma tal-mulej flimkien. Halleluja. Kulħadd jitlob miegħi jipprepara qalbu biex jirċievi mingħand il-mulej. Missier Qadis, kellimni llum bil-kelma qaddisa tiegħek. Għatini spiritu ta' revelazzjoni u għarfien biex inkompli nikber, inkompli nimmatura, biex inkompli nsir il-persuna li inti trid nkun. Igglorifika ismek f'ħajti. Ġesu, dak kollu li mhux ġej minnek, aqilgħu minn ġo qalbi. U għatini l-ġuħ u l-għaċċa lik mulej biex inkompli niġi trasformat u ninxbaħ dejjem iktar il-sidi permezz tal-kelma u tal-Ispiritu Santu li jaħdmu fija għall-glorja tiegħek Missier f'isem Ġesu Kristu. Amen. Illum huwa t-tielet messaġġ li ħankompli nalmu bil-galbu lajn fuq lajn, proċett fuq proċett fuq id-doni tal-Ispiritu Santu. Morru fi Ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 1. Id-Atti tal-Apostli kapitlu 1. Id-doni tal-Ispiritu Santu. Mela, id-doni tal-Ispiritu Santu mhumiex id-doni li aħna bil-Malti ngħidu dak għandu don. Meta ngħidu xi ħadd għandu don, ġeneralment qed nirreferju għax jaffikanta, jisfen, pitter, forsi jinqala biex jitkellem man nies, dawk vera doni u kull ma Alla tak il-ħajja wkoll hija don u b'mod ġenerali dak kollu li naw inti rċevejna jaqgħu taħt il-kategorija ta' doni. Imma mhux id-doni kollha jaqgħu speċifikament taħt il-kategorija ta' doni tal-Ispiritu Santu. Dawn huma dawk li sejħulhom il-karizmas jew il-karizmatas li minna ġejja l-kelma karizmatiċi. Dik tfisser karizmatiċi meta xi ħadd jgħidlek inti x'tip ta' Kristjan int, tista' tgħid jien Kristjan karizmatiku. Jiġifieri Kristjan li nemmen fid-doni tal-Ispiritu Santu. Għaliex hija importanti li forsi ngħidha dik. All right, għal-Alla mhux bil-fors li tagħmel xi impressjoni, imma peress li fid-dinja hawn min jgħidu li jiena Kristjan imma ma nemminx fid-doni tal-Ispiritu Santu, mela mhux karizmatiku żgur. Issa dal-weekend jiena ppritkajt fuq il-messaġġ ta' Pentekoste. U għettilkom aħna wkoll nissejħu Pentekostali. Ġem il-Pentekostali. Għaliex Pentekostali hija dik il-festa li kienet waħda mis-7 festi tal-Lut li ġiet imwettqa fi Kristu bħal festi l-oħra kollha nofshom diġà mwettqa fl-ewwel miġja u l-oħrajn ħajġu mwettqajn fit-tieni miġja. Imma kollha huma mwettqa fi Kristu. U aħna nsejħu Pentekostali, Kristjani, Pentekostali / karizmatiċi. Karizmatiċi tfisser li aħna nemnu u noperaw. Kulħadd jgħid nemnu u noperaw. L-Ispiritu Santu u d-doni tal-Ispiritu Santu. U nemnu fil-esperjenza, mhux il-festa. Festa kważi l-Kristjani kollha jemnuha. Imma nemnu fil-manifestazzjoni u l-esperjenza ta' Pentekoste. U l-esperjenza ta' Pentekoste tfisser il-qawwa tal-Ispiritu Santu. Mem l-ebda Kristjan fil-Bibja u di tistgħu tgħidu għall-Kristjani kollha. Battisti, Luterani, Metodisti, Evangeliċi, jgħidulhom fil-Bibja kollha kienu Pentekostali u kollha kienu karizmatiċi. Tgħidulhom xi jfissru ħalli jippruvaw jifhmuk għax il-kelma karizmatiċi imkien muħassib il-Kristjani karizmatiċi intaqgħu ġew Antiochju pereżempju. Sewwa, imma l-kelma karizma u karizmata ħassiba fil-Bibja ħanaqraw llum. Pentekostali m'intix ħassiba, imma Pentekostali ġifieri l-Kristjani kollha fil-Knisja, il-Kristjani kollha tal-Knisja tal-bidu kollha irċevew il-qawwa tal-Ispiritu Santu u minn hemm bdew joperaw id-doni tal-Ispiritu Santu. Tifhmuha? Mela għalhekk jiena ġieli ngħid għalkemm bċajta nħobb ngħidlek ukoll hekk.
L-ewwel Kristjan kien Battist. Tafu għaliex? Għax Ġwanni kien Battista. Kien Battista qabel ma sar Kristjan dan. Imma dik ċajta, tifmu, xogħod minnkom ma tifhmux tfisser Battisti, imma kemm minnkom tifhmu Battist. Issa b'kull rispett lejn il-Battisti u nemmen li huma salvati jekk għandhom minn Ġesu, għax mhux għax Battist, laqqas inti għax tiġi River of Love, laqqas inti għax Kattolku jew għax Pentekostali u Karizmatiku, jekk vera għandek il-Kristu f'ħajti. Inti salva. Imma sfortunatament l-eżizaħ u Battisti id-doni tal-Ispirtu Santu. Qabli jgħidulek iva nemmen li jgħedinen fil-Bibja, imma ma joperawx fihom u jirriġettawhom. Għalhekk niddistingu aħna bej Kristjani Pentekostali / Karizmatiċi u Kristjani li ma jemnux fid-doni u joperaw fid-doni tal-Ispirtu Santu. U għalhekk jiena ngħidilkom u hawnhekk ħanidilkom buċċi minn quddiem. Odu attenti x'kelliema tisimgħu. Għaliex għandek kelliema fuq il-YouTube li għalkemm ikollhom messaġġ tajjeb fuq pereżempju fuq l-imħabba u tajjeb u l-imħabba hija l-iktar importanti bħala Kristjan, u nemmen li għandhom pereżempju messaġġ tajjeb fuq is-salvazzjoni, ma mbagħad meta jiġu għal karizmas, għad-doni, għal qawwa tal-Ispirtu Santu, zero. Nada. Jiġħduhom. Allura jien itallimt u jsamlu intkom imma għal-ġid tagħkom ħanejlek. Kieku jiena ma npoġġix taħt dik it-tip ta' dilka, ma npoġġix taħt dik it-tip ta' I don't want that spirit that he or she carries to be transferred on me. Capish? Because under whom you sit to receive, you don't just receive noise, sound, but you receive impartation. I don't want to receive impartation, marriċ nirċiv impartazzjoni li minnis li għal-kem għandhom ċertu fattajbin imma jiġħdu il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Bye bye. Ciao ciao. Not for me. Kapix? Għalek li tutqodu attenti ċisimu. Għax iż-żerrija u għant l-inżara troubles on the horizon. Amen? Tħobbom iva. Mberikom bħala ħuti fi Kristu. Nidġudikom fil-sens, mux ħan nidġudikom mill-lat bħala persuna, ma fuq rigwardu trina u ma brodu. Fusto. Issa, qabli hemm minnhom li u lilek qabli għalmuna forsi f'affarijiet oħrajn u għandna nitalmuhom u għandna nissaħħu f'kull area. Imma jiena m'hemmx ħammur impoġġi u nirċievi impartazzjoni ma nġaħal pereżempju li jattakka d-doni tal-Ispirtu Santu jew jattakkaw il-qawwa tal-Alla. Kun f'sensija? Qed tifhmu aħwa? Do you understand why you need to be careful? Amen? Hallelujah. I love them and I leave them. Amen? I walk in love by walking away. Yeah, it's true. I'm not offending God and I'm not offending them. Tħabbru xaskom, hemm xħut jagħmlu l-istess bħalna u mamana. Mela, mhux kollox hekk fil-ħajja. That's life, That's life. Ħobbhom xorta, that's it. U għal-jom fidej mulej. Bħalma jina u inti din fil-mulej, war kollox. Amen? Alleluja. Mela għatti tal-Apostoli kapitlu 1, ħanibdaw naqraw minn vers 1. Fl-ewwel rakkonti għaj Teoflu tkellim fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem minn mindu beda sal-jum li fih kien meħud fis-sema. Wara li permess tal-Ispirtu Santu, kulħadd jgħid permess tal-Ispirtu Santu. Mela Ġesu ma m'għamel xejn minn l-Ispirtu Santu. Isimgħuni aħwa, il-Kristjaneżmu pur huwa ir-revelazzjoni ta' kif jopera l-Ispirtu Santu. Jekk tħares lejn Ġesu Kristu nnifsu, Ġesu ma għamel assolutament xejn sakemm ġie maddas bl-Ispirtu Santu. Xejn. ħadd ma ħajinnegajlek di mill-ebda kam Kristjan, Kattolku, Ortodoss, Protestant, Evangeliku, ħadd ma ħajinnega. 30 sena Ġesu kien ilu Alla fil-ġisem. Ma m'hemmx miraklu wieħed. Ġie magħmed l-Ispirtu Santu, fl-Ispirtu Santu u bdew joperaw il-mirakli. Bdew joperaw id-doni.
U għaliex għandek ħafna krejjes fejn ma jarawx id-doni, għaliex għalkemm jemmnu f'Ġesu, ċaħdu, forsi ma qalux il-kelma, jiena niċħad l-Ispirtu Santu, forsi il-kelma ma qalux. Ma bebilhom, biħsibijietom, bid-dottrina tad-denominazzjoni tagħhom, ċaħdu il-moviment tal-Ispirtu Santu. ċaħdu d-doni tal-Ispirtu Santu, għadni kif rajt predikatur issa. Podġi l-kolkom fuq il-Facebook, ma kma rajtuħ. Predikatur da li b'kull rispett lejlaħ u għal-punajbirikom u nħobkom xorta u naf li għamminnom vera jħobbu l-lalla. Sawa, imma fid-dinja fil-kull kampi ħassir b'nies li Alla jħaj missom, sawa, imma dak inserta Pastor Battist. Mux Malta, orraj? Għaljina konni kritikom id-doni tal-Ispirtu Santu, kont nizzufjetta bil-lingwi, għal sakemm jien esperjenzajt il-qawwa tal-Ispirtu Santu jiena bdejt nitkellem bil-lingwi. U bada opera fil-qawwa tal-Alla u bil-Ispirtu Santu. Isimgħuni ħana ġanejda din it-tielet messaġġ ħana nitkellem fuqha. Min ma jimxix u ma jfittix, ma jxennax għall-Ispirtu Santu għad-doni tal-Ispirtu Santu qed jopera bil-karawetta ta' moħħok. Period. Iġifieri topera bħal ma qed ngħid għat-tielet darba bħal tielet messaġġ qed jopera skont is-siġra tal-għarfien. Li toqtlok minflok bis-siġra tal-ħajja li tagħtik il-ħajja. Għaliex għandek ħafna knejjes, it's all about mind. Suke. Fisser ġifieri bil-ħsieb, kif bil-moħħ, bil-intelligenza tal-bniedem. Għalhekk il-mulej jgħidlek il-famuża skrittura fil-ktieb ta' Zakkarija. Mhux permezz tal-qawwa, mhux permezz tal-erf tal-bniedem, imma permezz tal-Ispirtu Santu jgħid il-mulej. Not by power, not by might, but by my Holy Spirit, says the Lord. Without Holy Spirit, zero miracles, zero supernatural, zero sopranatural f'ħajtek u fil-Knisja li inti tgħid tappartieni. L-Ispirtu Santu jrid tkun kollox. Għaliex? Għanejlek kif ikun kollox? Inti jekk tiġi maddas ġol baħar. Kemm hemm baħar madwarek? Kollox! That's it! Kemm hemm Ispirtu Santu madwarek meta tkun ġol baħar? Issa il-Bibja Ġesu jgħidlek, Ġesu ġie maddas fl-Ispirtu Santu? U jina inti jridu niġu bħalu mazza fl-Ispirtu Santu. Għax qabel ma l-Ispirtu Santu jinvadilek ħajtek ma ħatara l-ebda miraklu hemm. Ma ħatara l-ebda sopranatural. Imma passer jina irċivejt l-Ispirtu Santu meta sirt Kristjan. Ekku kol għamel Ġesu. Twilet mill-Ispirtu Santu. Mexaw mexxik l-Ispirtu Santu. Imma xorta ma għamelx miraklu sakemm ġi maddas bil-Ispirtu Santu. Għalhekk Ġesu jgħidlek ma għamel l-ebda miraklu qabel. Għaliex l-Ispirtu Santu jintroduċi fil-ħajja tal-bniedem is-sema reali fuq din l-art. Jintroduċi fil-ħajja tal-Kristjan is-sopranatural. U d-doni tal-Ispirtu Santu taf x'inhuma? Doni diversi, manifestazzjoni diversi biex lilek jagħmel persuna għal kemm ta' din l-art tal-art il-ġisem imma topera daqs li għu tgħix fis-sema, fis-smawiet. Ġifieri fis-soprannaturali. Dik hija l-ħajja li jiena u inti msejħin. Dak huwa. U l-introduzzjoni il-bieb li jiftaħ da kollu tissejjaħ il-mamudija tal-Ispirtu Santu. U jibdew joperaw is-sinjali, jibdew joperaw il-lingwi, jibdew joperaw il-viżjonijiet, jibdew joperaw il-ħolm profetiku, jibdew joperaw il-doni profetiċi, tibda tħoss affarijiet, tibda tara affarijiet, tibda tisma' affarijiet. Mhux qed titkellem għal min ikollu ġenn. Jeżisti dak il-Mars fortunatament għal kemm hawn minnu li jkun demonju wkoll. Tista' tinħeles minnu. Imma apparti minn dak kollu. Ġifieri, daw mbagħad għalhekk ibda tapora affarijiet sapranatali. Passer qed inħossa faqgħet ħassejthom qabel. Passer bdejt nara affarijiet ma qatt ma rajthom qabel. Mhux ovvja. Inti mhux inti. Once titwilid fi Kristu u ġejt mamma fl-Ispirtu Santu bdejt topera dawn l-affarijiet. Inti tinnota qed ikollok ħjiel xi tfisser kun Kristjan skont it-Testament ġdid.
U b'kull rispett lej kull denominazzjoni, kull Kristjan li tara fit-Testament ġdid kien karizmatiku pentekostali, ġifieri joperaw fil-qawwa ta' Spiritu Santu. M'hemmx wieħed minnhom li ma kellux qawwa ta' Spiritu Santu. Issa kellhom doni diversi, il-Bibja tgħidlek, ma kollha kienu joperaw fil-qawwa ta' Spiritu Santu. U ħadd ma tara minnhom jgħid dak id-demonju da. Għal-biża' amen. Amen? Alleluja. Mela, Ġesu għamel da kollu permess tal-Spiritu Santu u tal-ordni tiegħu lill-apostoli u kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu darilhom motom ħafna provi li hu ħaj. Ferbejn jum rawh kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-saltna tal-la. Amen? Meta kien għadu magħhom ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalem. Imma joqogħdu jistennew sa ma jseħħ il-weda tal-Messier. L-Ispiritu Santu kulħadd jgħid. Hija huwa il-weda tal-Messier. He's the promise. He's the promised Holy Spirit. Li fuq għalilhom, li fuq din il-weda għalilhom smajtu xkont qedtilkom. Jiġifieri li Ġwanni jgħammed bl-ilma immintom fi ftit jiem oħra titamdu mhux ikolkom ma'kom, mhux ikolkom fikom, immintom tkunu mazza fih l-Ispiritu Santu. Darba l-oħra qedtilkom. Hawnhekk kiena kolli tazza bl-ilma naqa' nisħun bil-għasel. Issa dal-ilma daħal fija. Meta twiegħed meġidek jiġrilek, l-Ispiritu Santu jidħol fih. Ma meta tant tiġi magħmel l-Ispiritu Santu, jiena nidħol f'din it-tazza. Hemm differenza. Kapix aħwa? U ħanejlek. Jekk inti timxi bid-discerniment, tinduna faċilment bej Kristjani li huma mingħajr il-qawwa tal-Ispiritu Santu u Kristjani li huma mazza tal-Ispiritu Santu. Id-differenza hija totali. Totali. Nfakkarkom l-ewwel ħaġa li x'għamlu l-Ispiritu Santu meta niżel fuqhom. X'ewwel ħaġa l-ewwel ħaġa. Kollha bdew jitkellmu. Bil-sna ġodda jifaħru l-Alla u jipprovvedizzaw. Jekk int mimli bl-Ispiritu Santu, mhux talli ma taqafx parla fil-vojt u ma taqafx tidaj u ma taqafx titkellem ħażin, ma taqafx titkellem fuq Ġesu. Ma taqafx titkellem fuq Ġesu. Kull biża tmurlek, kull intimidazzjoni tispiċċalek. Ma taqafx titkellem fuq Ġesu. U l-Kristjani vera tal-Bibja kollek iridu jkunu mill-isqof sa dak li għadu kif tulet fil-Sant Messa. Mill-apostlu sal-profeta, l-evanġelista, l-pastor u l-għallim. Kolla. Dak huwa l-unika diżin li Ġesu għandu għal-Knisja. Għantabdu ġaħħa ġaħwa? Ħanejdilkom, xi kultant meta nibda naħseb fi żminijiet li aħna qegħdin ngħixu, il-ħażin, il-ħmiġ, id-dranaġġ li qed jiġi mid fuq uliedkom, fuq it-Televiżjoni Nazzjonali imħallsa mit-taxxi tagħkom. Povri Kristjani li ma jkollhomx il-qawwa tal-Ispiritu Santu. Il-mulej jitina l-grazzja. Qed nitolbu qudiemkom, quddiem Malta kollha qed nitolbi di. Sek taqbel miegħi jagħmel int. Jiena nitlob li l-mulej għaddis issa stess l-Alla tal-eżerċiti. U jiena għadni qed nikber bħal kollha kemm minnkom. Li nixtieq nara l-Knisja tasal fi żmien fejn kienet tlatet tal-Apostli kapitlu 4 u 5. I want more of you, Lord. More, much more. Much, much more. Għalhekk Kristjani taqgħodux tinqabdu f'si stupidaġnijiet. Don't let anyone or anything waste your precious time. Tinqabdux f'argumenti banali li ma jsiru l-abda l-ġeħ il-Alla u laqqas jibnu l-Knisja. Ħallihom jinqabdu jaħlu ħajjithom jaqbdu ħilhom qalbi. Ħinek prezzjuż użaha s-saltna. Amen. Thank you, Jesus. Hemm ċertu nies fuq il-Facebook u nut li toqgħod tirrispondihom aqbadu deletu blog, bye. U nut li toqgħod tirrispondihom qed taħli ħinek. Ġesu ma kienx jirrispondi l-kulħadd.
U s-salvatur tad-dinja. U inti minti xej u tirrispondi lil kulħadd. Hello. Speak, Lord, speak. Speak, Lord, speak. Alleluja. Vers 8. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispiritu Santu, intom tirċievu qawwa. Sena fti, mela hekk xi ħadd jiġi jgħid li jiena għandi tal-Ispiritu Santu u m'għandekx qatra ta' qawwa, inti m'għandekx l-Ispiritu Santu. Sorry. Ħankun tekniku. Qabli għandek Ispiritu Santu fik, fis-sens għax tulet miġdid, jekk inti vera wilet miġdid, u minnhom wilet iġdid id-nupi dardru, all right? Jekk inti kontu fid-nup għadek minn tiġi wilet miġdid. Imma jekk inti wilet miġdid, forsi nemmen li għandek Ispiritu Santu fik għax kieku minn tiġi wilet miġdid. Imma jekk inti m'għandekx qatra qawwa tal-Ispiritu Santu f'ħajtek, jew kera tibżam il-qawwa tal-qalbi tiegħi għadek m'għandekx il-mamudi għadek m'intix m'għandek l-Ispiritu Santu. Eżiż aħwa Maltin u għaw Ċineżis River of Love, mifruda madwar Malta u għawdex jisimgħuni. Please kunu nies distinti mill-kumplament tal-pajjiż. Do not be ashamed to say, I am River of Love. I am kingdom. I am apostolic. I am prophetic. I am a child of God. Hallelujah. Għalix mux jedi ċab kulħadd? Issa eġaw ċabċbu ma dawk li vera tidu ċabċbu, mux ċabċbu jien. Amen, hallelujah. Amen. Somebody shout fire. Hey. Amen. Amen. Hallelujah. Come on, Ahwa. Ġejna motin weird and glorious. Ġejna moti weird tant glorious. Amen. Come on. Come on. ċaħal bat li video, pastor, għarax għalu fuqek. Ibqaw għajdu! Tifqawx! The only reason I am the topic, because I am on top. I am on top under Jesus. Let's make it clear that. Amen, hallelujah. But when you're the topic, it's because Jesus has put you on top. Amen, hallelujah. Thank you, Lord. Kem jgħid l-passer, ejja, passer, kompli. Vers 8. Imma meta intom jiġi fuqkom l-Ispiritu Santu, intom tirċivu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi. Tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalem, fil-Ludija kollha u s-Samarija u satru fil-art. Wara li għal dan u ma jħarsu leħ kien meħud il-fuq. Mela ftakar għal-għom ħatirġi fuq qawwa u ġviri ħatkunu xhieda ġviri you are going to be, I love this word, evidence, kol ħatijajda, evidence producers. Mux let me tell you, let me show you. Can you show me any evidence? Not let me tell you. Tell you is good. No. Jesus didn't say go and tell only. Go and show. That's evidence. Show. Not just tell. Show. I like to say it this way. When Jesus comes, he shows up, and he shows off. Amen. Dak mux għednedu b'arroganza, imma ħanejlek, Ġesu jaf minu, u jien naf min jien fi Kristu. U naf min jien sfortunatament minna Kristu kol. Nippreferini fi Kristu. Barra minn Kristu, ma tiffansewniex, ħanajdilkom. U laqqas jiena ma nifansja li nifsi. U laqqas jien ma nifansja lilkom. Atti kapitlu 2, amen? Mela, meta wasal jum il-50, huma kienu l-kol flimkien f'post wieħed, daqqa waħda ġie mis-sema ħoss
bħal taħriq qawwi u mela dar kollha fejn kienu qegħdin. U darulhom il-sna. Intom tafu li Alla ma jagħmel xejn b'kombinazzjoni sewwa. Issa hawnhekk tgħidlek darulhom il-sna, naf il-pitturi ta' madwarna fil-knejjes Kattolċi narawhom bil-sin fuq rashom. It's okay, I don't mind. Imma tfisser ħafna iktar minn hekk. Il-Bibja tfisser li ser daw kull wieħed minnhom sar bħal il-sin ta' nar. Hekk tfisser, letteralment hekk tfisser. Okay, issa ma jimpurtax. U darulhom il-sna qishom tan-nar u tqasmu u qedu fuqhom kull wieħed minnhom. Imtlew il-koll, kulħadd jgħid imtela. Imtlew il-koll bl-Ispiritu Santu u l-koll bdew jitkellmu, kulħadd jgħid il-koll bdew jitkellmu bil-sna oħra, mela kollha tkellmu bil-sna oħra. Kienu il-sna oħra, il-sna ġodda. Skont ma kien l-Ispiritu Santu jagħtihom li jitkellmu. Mela l-Ispiritu Santu tom l-abilità imma li jitkellmu huma. Kompli. Vers 5. F'Ġerusalem kien hemm xi wħud nies twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema, daw ma kinux Kristjani, kienu għadhom pagani. Kienu hemm minnhom Lut. Malli nstema dan il-ħoss inġabret kotra kbira, il-koll imħawdin għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom moħħhom hawn. Kull wieħed minnhom, ġifi daw il-nazzjoni imdawrin Ġerusalem, ftakar di kienet Pentekoste. Pentekoste kien jinġabru ħafna nazzjonijiet madwar Ġerusalem. Għaliex il-Lut kollha li kienu mifruxa madwar id-dinja f'postijiet diversi kienu fil-Pentekoste kienu jinġabru għal-festa tal-Pentekoste. Kien hemm Taljani ġew jinġabru għal-Pentekoste. Il-koll imħawdin għax kull wieħed minnhom mela daw in-nazzjonijiet kollha li l-ebda wieħed ma kien għadu sar Kristjan. Kien jisimgħuhom kulħadd jgħid huma bdew jisimgħuhom. Mhux id-dixxipli bdew jitkellmu, huma bdew jisimgħuhom. Jitkellmu bl-ilsna tiegħu, bl-ilsin tiegħu. Di hija importanti tifhmuha għax hawn min jagħmel hermeneutics minnha. 120 dixxiplu il-koll li tkellmu lingwa waħda. Imma lingwa differenti, lingwa li huma id-dixxipli ma fehmuhiex. Imma n-nazzjonijiet ta' madwarhom dak li kien jitkellem bit-Taljan biss, dew jismagħhom bit-Taljan. Dak li jitkellem bl-Eġizzjan biss, beda jismagħhom bl-Eġizzjan. Dak li kien jitkellem bl-Arbi biss, beda jismagħhom bl-Arbi. Ma dak għax bejn jitkellmu bit-Taljan u bl-Arbi u bil-Eġizzjan. Għalhekk read carefully the Bible. Aħna qed nagħmlu line fuq line, line upon line, precept upon precept. Il-kollha maħawdin għax kull wieħed minnhom dawk il-barranin kienet jismagħhom jitkellmu b'isna tiegħu. Miblu għajn u mistaġbin bdew jgħidu dawn li qegħdin jitkellmu mhumiex il-koll mill-Galilija. Kollha kienu jitkellmu ġifieri Galilean, Ludi, jew inkella Aramajk, jew it-tnejn. Mela kif kull wieħed minna fil-lingwa naturali tagħhom qed ngħid issa lingwa supernaturali. Mela kif kull wieħed minna qiegħed jismagħhom aħna qed nisimgħuhom jitkellmu bl-ilsien ta' Art Welidu. Partin, Medin, Elamin, nies mill-Mesopotamja, mill-Ludija, mill-Kappadoċija, minn Pontu, mill-Asja, mill-Friġja, mill-Panfilja, mill-Eġittu, mill-inħawi tal-Libja, madwar Ċireni, nies li ġew minn Ruma, kien kemm Lut u kemm proseliti, oħrajn minn Kreta u Arab, aħna l-koll qegħdin nisimgħuhom ixandru bl-ilsna tagħna. L-ġubijiet ta' Alla. U l-koll mitlufa bil-ħaġa bdew jgħidu wieħed lill-ieħor dan xikun. Oħrajn dew jiddieħku da oħrajn minn daw li bdew jisimgħuhom, dew jiddieħku jitqu bihom u jgħidu daw xorbu xi imbiġ dik. Kemm hawn minnkom meta intom xi darba skirtu bdejtu titkellmu bil-lingwa li qatt ma tallibtu. Jiena provajt nisker bit-te. Provajt nisker bil-grape juice, dana, mhux grape juice jogħġobni wkoll. Bir-rajbina, bil-ħalib bit-te,
Xrobt ħafna ma għadni ma skieċ qatt minnu. Għax alkohol qatt ma xrobt. Ħlief kaħluwa għax dak kafe u Frangelico għax dak Kristjan. Isimawni, daw bdew jaġixxu b'tali mod isom fis-sakra. Isom fis-sakra. Hekk bdew jaġixxu. Issa moħħkomaw. Ħafna mid-drabi l-Bibja intom tinnotaw li l-Bibja tagħmel statement wieħed imma ma tikx ħafna dettalji. Uża naqal l-immaġinazzjoni fertili tiegħek. Wieħed li xurban fis-sakra kif jaġixxi. Kemm jibda jagħmel ħmerijiet u kif jitkellem. Jitmejjel, jimxi. Sewwa. Mela daw hekk bdew jgħidu għax daw ma tarawhom qalu daw fis-sakra. Inti jiena qatt ma rajt il xi ħadd. Daqqa waħda jibda jitkellem b'xi lingwa li qatt ma tkellem fuqhom, qatt ma ngħidx fis-sakra da ngħid, wow, da xi tiġri. Ma ngħidx da fis-sakra, ngħid xi ħadd fis-sakra għax proprju beda jġixxi bħal wieħed fis-sakra. U ħafna drabi wieħed fis-sakra ma jafx x'inhu jgħid. Wieħed fis-sakra ma jafx x'inhu jgħid. Imma ħadd ieħor beda jisimgħu bil-lingwa tiegħu. Issa din ħanejdilkom moħħkom hawn. Hemm xi ħut li jaħsbu li huma bravi ħafna. Li ġieli raw movimenti tal-Ispirtu Santu f'ċertu knejjes. Fejn nies bdew jaġixxu qishom fis-sakra. Li kieku kienu minn dawn in-nies ta' żmien Pentekoste, l-istess kienu jagħmlu. Dak iż-żmien ma kellhomx YouTube u Facebook biex joqogħdu jitmejlu bihom għax kieku jagħmlu videos tagħhom ukoll. Modu attenti. Aħjar ma tmiss dak li inti ma tifhimx fih. Li ma tmurx qed kanta fuq ġenna li qatt min taħt tidħol għax qed twaqqal żuffiett u tikkritika l-Ispirtu Santu. Nifhem li hemm min abbuża bad-doni bħal min hawn min abbuża b'karozza ġdida u karozza tajba u faqaħħa ma' ħajt. Imma ma jfissirx il-karozza saret ħażina, imma x'il-bniedem ma użajiex tajjeb. Moqgħod attejn. Ma tmux tara xi knisja fejn xi moviment, xi tip ta' moviment li n-nies bdew jaġixxu fis-sakra u l-Bibja tgħidlek fis-Salm 126 li profetikament il-Bibja tgħidlek li Alla miljun bl-Ispirtu Santu bdew jifirħu u jaġixxu fer kbir, infatti anke Ġesu fl-Luqa kapitlu 10 iva. Tgħidlek meta Ġesu imtela bl-Ispirtu Santu u beda jifraħ u jitħaq u jagħtih id-daħk. U tgħidlek il-Bibja tgħidlek u kien midluk bil-ferħ iktar minn ħutu kollha. Jekk inti tistudja xi tfisser ferħ, mhux jgħidil kemm itaċċaj dik, mhux hekk da. Tfisser outbursts of laughter. Taf xi ġielu meta hawn xi ħadd li xi ħadd minnkom li tant bdejt titħaq jew jrid tagħmel pipi taħtek. Tant jew tibda tikpi, jew tibda titgħawweġ mal-art u tdur tant tibda teħħa, hawn xi ġielu. Issa li kieku kollha f'daqqa waħda jiġrinnek f'ħakkatajn x'ħan ngħidilkom hi. Ħanejdda mix-xitan ta' Għodu għarawhom dak il-videos ta' ħalli jkollkom xi impartation sabiħa fuq ħajjitkom. Għodu għarawhom kollha għarawhom minn biża l-aqal. Sikin. People criticize, not because they see something wrong. It's because their heart is wrong. Because if you want to criticize, go and criticize what the devil is doing, not what your brothers and sisters are doing. Jekk inti veru minister ta' discerniment, mur kritika nies li huma korrotti, mimlin ħmieċ, mizbla spirituali, dranat spirituali, dak kritika. Mela xi ħadd li għax iħobb il-Kristu u għax qed jifirħu fil-mulej. Jekk ma taġbokx, tagħmilix.
Għad attent. Jina kont f'meetings fejn kien hemm il-moviment tal-Ispiritu Santu. Tant kien hemm inti kollok movimenti tal-Ispiritu Santu diversi. Hemm movimenti fejn il-biża' Alla taqaf fuq il-knisja u kulħadd jibda jikbi u jiteżżes taħt il-biża' Alla. U rajta wkoll. U għandek movimenti tal-Ispiritu Santu fejn kun hemm ferħ u biki u dak u ferħ kbir tal-bulej. Taf li tnejn l-huma li huma mill-mulej? Aw min jaħseb li għax inti titħaq. Titħaq x'ta? Inta rajdi. Il-Bibja tgħidlek li fejn hemm Kristu hemm il-ferħ. Imma ħanilkom xi ħaġa, darba smajt ministru tal-Alla partikolari. U għal meta kont jiena żgħir, ix-xitan tex kemm kien jattakkani, mardu, sewwa, kiber, żewweġ, qatillu l-wieħed millu liedu. U għamel patt bieħ innifsu, miegħu u mal-mulej. Allu mulej, allu da dak li d-demonju għamel fil-ħadijaj. Għalli rrit inġibu fil-meetings tiegħi għamel xi ħaġa mulej li rrit inġija li nistalla jifirħu u jitqu bih biex jaraw kemm huwa xejn ħdejk. Bada esperjenza dal-moviment. Nies jitqu. Issa, imma mhux li titħaq biss. Ifiqu. Jinħelsu. Inti toqgħodx tara għax qed jitqu biss. Jew għax qed jitkawġu taħt mal-art bid-daħk fil-preżenza tal-Alla. Għad attent qalbi. Ara l-frott tagħha dik. Issa, jekk hemm mitruħ, mhux bil-fors mitruħ kollha ġenwini, jista' jkun hemm min qed jiffejkja, imma allura x'hemm xi ħadd qed jiffejkja tar mill-ġenwin. Sewwa. Għal min ħanaħlefaw minnu ġenwin u minnu fejk. Alla l-qalb jara ta'. Alla titmejkx mal-art, tiddellinx mal-linfa. Toqgħod bil-qiegħda, toqgħod bil-wifa, toqgħod ġarrasek l-isfel saqek il-fuq jew Alla l-qalb qed jikkristet jara. Issa jekk inti toqgħod rasek l-isfel saqek il-fuq, min ħanarranġak u nerġa' npoġġik postu. Sewwa? Imma Alla jara l-qalb. Attent. Għalhekk I really hate it. Meta nara Kristjani jattakkaw ministeri. What a pity. Tgħid jien ma nifhimx di. Ma nifhimx, imma salvaw nies iva ta' ħafna nies Kristu li mulej. Hemm ħafna nies li ħelsu fiq u ġew meħlusa minn burdens u bondages. Nifhimha għadni ma nifhimx totali. Imma mhux ħanqgħod ngħid din mid-demonju u din mix-xitan jew qgħod attent qalbi. Qgħod attent. Għaliex, imma di mhux fil-Bibja, are you sure? Are you 100% sure? Għaliex ħafna bħalma għal dak il-pastor illum fuq il-YouTube, għalina kont nikkritika d-doni tal-Ispiritu Santu u l-lingwi. Imma xina kont dejjem naqra l-Bibja bil-nuċċali tad-dottrina tad-denominazzjoni tiegħi. Imma mbagħad meta l-mulej deħħili d-dottrina tad-denominazzjoni tiegħi, bħalma għandhom bżonn ħafna Kattolċi jagħmlu, bħalma għandhom bżonn ħafna Battisti jagħmlu, bħalma għandhom bżonn ħafna Luterani jagħmlu, bħalma għandhom bżonn oħrajn jagħmlu. Għal meta l-mulej neħħili dak il-velu tad-dottrina tad-denominazzjoni tiegħi, l-affarijiet rajthom differenti ħafna iktar. Għaw xi ħadd qed jifhem xi ħaġa? Amen. Għalhekk oqgħod attent għax dawn l-affarijiet ma jżommulekx qalbek safja qudiem Alla. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Amen. Mela. U bdew mela, oħrajn bdew jiddikku jgħidu dan xorbu l-imbi ġdid. Il-ħadd jgħid, mulej, it-fafina, imbit, ġdid. Amen. Vers 14. Imma Pietru, flimkien ma' 11, qal l-Lut, bleħenoli, nies tal-Udija, u intom il-koll li toqgħodu f'Ġerusalem. Kunu għafu dan, u jisimaw sewa. Sena jidilkom jien, le, daw mumiex fis-sakra kif id-dejn taħsbu intom. Għax għadhom id-disa ta' fil-ħodu. Imma dan mux ħlief dak li ntqal permezz tal-profeta Ġewell.
U jiġri fl-aħħar jiem jgħid il-mulej li jien insawwab mill-ispirtu tiegħi fuq kull bniedem jħabbru ġifieri jipprofetizzaw iwliedkom subien u bniet sew subien u sew bniet sew maskili u sew femminili jħabbru u tħabbar tiġix toqgħod tiġi tgħidli għax imma profesi tħabbar hija tanti wiesa l-kelma tħabbar. Tħabbar tfisser. Number 1, tiftaħ qalbek, ħalqek u tgħid xi ħaġa. Issa meta tiftaħ ħalqek u biex tgħid xi ħaġa, inti jekk mhux ħatgħid xi ċajta, tgħid il-bniedem, il-Knisja ħad titgħallem xi ħaġa minnha jew jele. Sew hekk hix dottrina, sew hekk hux kelma ta' inkoraġġiment, sew hekk hux profezija, il-bniedem li qed jisma' ħajtgħallem xi ħaġa minnha, ħajinbena. Amen. Min għandu widnejn biex jisma' ħajjisma'. U imma jisma' ħajkompli jittarrax. Amen. U jħabru liet, u jlikom u subien u bniet. U żgħażagħ tagħkom jaraw deriet. U xjuħ tagħkom joħolmu ħolmiet. Intom qed tindinaw issa doni profetiċi. Min fejn bdew? Mill-Ispiritu Santu. Mill-mabudija tal-Ispiritu Santu bdew. U l-koll fuq il-qeddejja tiegħi irġiel u nisa. Il-qeddejja tal-mulej ma sew irġiel u sew nisa. Id-doni tal-Ispiritu Santu jiġu fuq kulħadd. Mhux tal-li ma jiġux fuq irġiel u nisa, tal-li anka fuq nisa u irġiel li laqqas huma ta' Kristu. Għax hawn qed jgħidlek fuq id-dinja kollha, fuq in-nies kollha. Ma jfissirx li huma Kristjani, imma jfisser li Alla jista' jagħmel xi ħaġa. Out of the ordinary. Barra biex, number 1, jigglorifika l-isem qaddis tiegħu. Ikun sinjal għal dik il-persuna u anka da madwaru u jista' dik il-persuna jew persuni li jgħilmu lej. Issawwa f'dawk li jiem mill-Ispirtu tiegħi u jħabbru u jien nagħmel ġubiet fl-għoli ta' smewien u sinjali fl-isfel fl-art demmu naru daħna ħaħen kbar. Insomma, daw tiġarajn jom u għet narawhom, ix-xemx jinbidel fid-dlam u l-qamar f'dem qabel ma jasal jum il-mulej. Jum kbir u glorjus. U jiġri li kull min isejjaħ isem il-mulej ikun salv. Issa, jekk intom taqraw il-komplementa dal-passaġġ, l-ewwel predikazzjoni li Pietru għamel f'Pentekoste kienet propja minħabba d-doni tal-Ispiritu Santu. L-ewwel predikazzjoni li Pietru pridka fuqha huwa propju mill-ftuħ mill-introduzzjoni tal-Ispiritu Santu u bdew jinstemaw l-ewwel don, mhux l-unika ma l-ewwel wieħed, id-don tal-lingwi. Issa hemm doni tal-lingwi, morru l-ewwel Korinti kapitlu 12. Mamma mia. L-ewwel Korinti kapitlu 12. Ħanibdew naqraw mela. Eża saħwa, id-doni tal-Ispiritu Santu, dawk li huma ikkategorizzati speċifikament doni tal-Ispiritu Santu, issibhom imsemmin kollha fl-ewwel Korintin kapitlu 12. Għaw ħafna Kristjani li laqqas qatt ma semgħu bihom. Għaw min jgħid li passer imma doni tal-Ispiritu Santu mhumiex isemmu li ma nafx seba' oħra ma nafx li huma seba' doni kif jgħidulhom. L-erf, kunsil, għawwa xjenza, pieta u biżgħet. Ismawni aħma. Dawk jinsabu fil-ktib ta' Eżajja. Imma dawk mhux id-doni tal-Ispiritu Santu. Id-doni tal-Ispiritu Santu, il-Bibja stess tgħidlek dawn huma d-doni tal-Ispiritu Santu. M'hemm bżonn tkun xi teologu ta' barra minn hawn. L-oħrajn li qed isemmu li aħna bħala bosta Kattolċi ġiet tallimna fuqhom u semmejnihom u ġew msemmija fil-Knejjes Kattolċi, għalkemm huma tajbin, imma mhumiex id-doni tal-Ispiritu Santu dawk. Huma doni għax kwalinkwa ħaġa li Alla jgħidlek itik huwa don. Everything God gives you is a gift, right? So everything in your life is a gift because it's been given to you by God. But not everything in your life is the gift of the Holy Spirit. Tifmu differenza? Kollox kull ma għandek ġimot minn Alla walla radon, imma mhux kull ma huwa don jaqa' taħt il-kategorija tad-doni tal-Ispiritu Santu. Id-doni tal-Ispiritu Santu huma 9 u ħanaqrawhom issa. Ma rridkomx ma tkunux tafu l-aħwa dwar id-doni tal-Ispiritu Santu. Bingo!
Ding, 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 ding. Amen. Tafu li meta kontu pagani, u għanejlek, il-kottolċi inklus, naf li ħafna ma jħedux pjaċir jisimawa, imma ħanejlkom għalija u jak minnkom tollidejkom tista tollidejja minna. Jiena kont pagan. Nizibili zej, għawġa minnkom kontu pagani? Kont imur wara l-istatwi, nadorom, namillom ix-xema, u wara skoprejt li ma jibżawx mid-lam, u mandomx bżon il-fjuri għax ma jxomux. Imma kont pagan, kont naġġixxi bħal pagan. Simple as that. Il-Kattoliċi, God bless you, God loves you, imma ħafna minnhom għadhom jaġġixxu sewni mill-ġurnata bħal pagani. Issa ħafna li jsegwu ħabbejtek qed jitalmu. Amen? Alleluja. Issa ma flok jagħmluhom xema jagħmluhom WhatsApp bil-battery. Love you, brothers and sisters, nħobkom. Come on, għet nċajtaw, ma għajni talmu, come on. Għajni talmu għajni nikbru, aħwa. Alla ma jistax jgħamil dak vera li jixti, jekk aħna nibqaw trabi immaturi spiritualment. U għednejt mux għalikom bis bħala River of Love, għal-knijes kolla ta' Malta. Amen, għajni talmu, għajni nikbru. U meta xaħġa tkun il-verità, jgħida min jgħida. Għandu raġun ħanejlek ta' għandu raġun. La tajt il-verità, għandu raġun, tiżem bil-leżaj. Nemżon tkun fil-kamp li għaxak mux bħalna, għaxak mux minix bħalek, u m'għandix interess nkun bħalek, bħal Kristu nkun. Il-fat li inti taħseb li nkun bħalek, vera, int għandek laqqas bdejt. Min għalek li nansu pass nkun bħalek? I love it, at the same time I hate it. Mintom mux bħalna, inti xċib ta' arroganza, immiskjata mal-ignoranza, u minn fejni? Min għalek li suppas nkun bħalek? Inti jina bħalek suppas nkun? Għax jekk intix kattolku, protestant, ortodoss, evangeliku, pentecostali u battist, inti suppost tixbaħ il-Kristu Ġesu, mela li jew l-inna. Amen. Halleluja. Biex forsi xuħut li forsi jaraw u jisimaw u jħobbu jiverita, għafolja, t-għizom naqra, jitalmu, jitkellmu kol. Mamma mija, Ġesu ħanin. San sirna moderni għaw Maltaħna, f'daw la feta għadna l-ura. Mit-sena bejwa tuħur. Mela. Versi 2, għalek najdilkom li ħadd u jitkellem l-Ispiritu Santu ma jista' jgħid misħu Ġesu u ħadd ma jista' jgħid Ġesu u l-mulejjek mhux bimqanqa mill-Ispiritu Santu. Vers 4 simgħuhom, ara ġejn id-doni. Hemm imbagħad diversi doni imma l-istess u l-Ispiritu. Hemm diversi ministeri imma l-istess wieħed u l-mulej. Hemm diversi ħidmiet imma l-istess salla li jaħdem kollox kulħadd. Menaw jibdew id-disa doni. Isimawhom. Lil kull wieħed, I love this, lil kull wieħed. Tingħata r-revelazzjoni tal-Ispiritu għal ġid ta' kulħadd. Lil kull wieħed, lil wieħed kliem il-erf, word of wisdom, bil-istess Spiritu. Lil ieħor il-kelma ta' sapjenza, mill-istess Spiritu, the word of knowledge. Lil ieħor fidi mill-istess Spiritu, din mhux ġast fidi kwalinkwa, din hija fidi speċjali. It-tielet, mela special faith. Lil-ieħor id-doni tal-fejqan mill-istess Spiritu. Dan jgħidulu the gifts, not just a gift one, different gifts of healings. Lil-ieħor is-seta tal-mirakli. 5, dan huwa the working of miracles, not just miraklu kwalinkwa, the working of miracles. Dan huwa 5 diġà. Lil-ieħor id-don tal-profezija, is-sitt wieħed. Lil-ieħor id-don tal-għażla jew tad-discerniment tal-ispirti. Di mhux id-discerniment, dan huwa d-don tad-discerniment jew tal-għażla tal-ispirti. 7. Lil-ieħor diversi ilsna. Qed naw jgħidulu diversi. Mela mhux il-sin wieħed hemm, jew mhux tip wieħed hemm diversi. Għaliex hemm diversi skopijiet għaliex Alla jista' juża ilsna jew ilsin partikolari f'kwalinkwa. Lil-ieħor diversi ilsna, lil-ieħor it-tifsir tal-ilsna ġifieri l-interpret mela attendaraw 9. Dawk huma id-9 doni. Dawk huma d-9 doni. Dan kollu, kulħadd jgħidha dan kollu, jaħdmu l-istess Spiritu Santu. L-istess wieħed. Li qassam lil kull wieħed kif jogħġob lilu. Amen aħwa?
daw id-doni iqassamhom lill-Knisja kollha. Jekk inti taqra l-ewwel Korintin, kapitlu 14, ħanaqra lkom. Anzi, morru 13 l-aħħar vers. Kapitlu 13 l-aħħar vers. Mela, issa għaw fidi tama u ħabba vers 13. It-tlieta jibqgħu il-kbir fosthom hija l-imħabba. Issa, vers 1 tal-14 jgħidlek, fittxu l-imħabba. Ix-xenqu u kol għad-doni tal-Espiritu Santu. Bat inkomplu. Mela, għal dawk li jgħidu li ma passer mux l-imħabba l-importanti, l-imħabba hija l-iktar importanti f'kollox u jekk tittopera iktar bil-qawwa fil-qawwa tad-doni tal-Espiritu Santu, tittemalgama d-doni bil-imħabba. Għax id-don qatt ma jibni lilek, id-don dejjem jibni l-ħaddieħor. Mela jekk inti timxi vera u topera bid-don tal-Espiritu Santu kif Alla jrid, ħatimxi bl-imħabba lejn Alla u ħatimxi bl-imħabba lejn ħutek. U l-ebda don ma jkisser il-ħadd. Id-don dejjem jibni għalhekk dejjem jopera bl-imħabba. Amen. Alleluja. Ħadtu pjaċir? Tallimtu xi ħaġa lejla iżda saħwa. Għaw xaħat il-lejla il-pastor jien il-lejla kolla tibbaġi rasu, baxxi rasu kjoġabu. U tolbu, tkellmu mal-mulej, ħassa aħseb fuq klim, dak il-klim smajt, kem xi kelma li l-lilek partikolari laqtitek biex tejnek, biex zaħkek, u naf li għaw minnkom fuq televizjoni tarawa, fuq YouTube, fuq Facebook, u hemm ħafna morru isimaw il-messagġi ta' qabel, morru fuq YouTube u isimaw il-messagġi ta' qabel, ħalli tkunu qed timbnew f'daw l-affarijiet. Issa, l-lejla, number 1, jekk inti qatt ma twelid minn ġdid, ġenwinament, mhux jekk intix reliġjuż, mhux jekk intix parti mill-Knisja kwalinkwa waħda, jekk intix twelid minn ġdid. Titweled minn ġdid mhux għax titweled Malta jew Għawdex, titweled minn ġdid bażla li inti tagħmel konxjament, personalment, li tgħid il-Ġesu temmen fih bħala liben tal-ħaj u minn qalbek tgħidlu salvani mulej u kun inti s-sit tiegħi il-mulej tiegħi u s-salvatur tiegħi. Jekk inti dan ma tagħmlux, ma tistax tkun salvat. Jekk Ġesu mhux sidek, jekk Ġesu mhux il-mulej ta' ħajtek, u jekk mhux vera inti aċċettajtu f'qalbek u tittimxi miegħu, ma tistax issalva. Full stop. U biss is-salvatur wieħed, it-triq il-ħajja u l-verità. Ħadd ma jmant il-messier jekk mhux permess tiegħu. Bil-fors tissalva permess tiegħu, bl-ebda profeta u bl-ebda reliġjon. Ġesu biss salvatur wieħed. Se jekk inti tixtieq is-salva u tkun żgur li inti maħfur minn dubita kollha, il-Ġesu tgħidlu mulej salvani, kun il-mulej tiegħi u Alla tiegħi. U millum il-qudiem ejja u rrenja f'ħajti. U ddur minn ħajtek ta' kif xi trid intu u xi tittamel intu xi dillek inti u tgħidlu mulej jiena ħanimxi warajk. U minn qalbek, mhux qed ngħidlek ħassir perfett, tibda tikber, tibda timmatura u tħalli l-mulej jaħdem fik u tikkoopera miegħu. Jekk tħobbu vera, tafx ħajjgħidlek, għamel dak li ngħidlek hi. As simple as that. U meta inti tagħmel xi ħaġa għall-mulej, laqqas bis-saħħa tiegħek ma tagħmilha bis-saħħa tiegħu taħdem fik. Alla jaf li jiena u inti ma nistgħu nagħmlu xejn. Ġesu qalilna bl-aktar mod ċar lil kulħadd. Kulħadd f'kategorija waħda qalilna mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Bela aħna nafu u hu jaf li nistgħu nagħmlu għalihom permezz tal-grazzja tiegħu biss. Imma almenu ngħidulu yes Lord, iva mulej. Għaw xi ħadd illejla jgħidli pastorina dik il-persuna. Illum jiena nixtieq il-mulej ngħidlu minn qalbi. Yes Lord, kun inti il-mulej tiegħi, kun inti s-salvatur tiegħi. Ejja f'qalbi salvani u imlini bil-Spiritu Qaddis tiegħek, aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek u aħfilli d-nubiti kollha. Għaw xi ħadd illum għall-ewwel darba xi jagħmel dan. Olli jdejk, għaw xi ħadd illejla l-ewwel darba tixtieq tagħmlu dan minn qalbek verament, olli jdejk. Għaw xi ħadd, olli jdejk. Tixtieq tkun salvat, tixtieq titweled minn ġdid. Għaw xi ħadd olli jdejk. Grazzi Ġesu. Min iktar. Min iktar. Għaw oħrajn li tixtiequ tollu jdejkom. Issa t-tieni mistoqsija. Kunu sinċiri, isimgħuni aħwa. Maret il-ħadd jintilef. Di mhux l-idea tiegħi, il-ġenna mhux l-idea tiegħi, jiena kull ma jiena l-postman. Ma laqqas l-ikbar għadu tiegħi marid imur l-infern. Ma l-infern jeżisti vera.
ما عندكش għalfejn tintilef, tista' salva jasra. Tkunx daqshekk iblaħ. Tabbis qalbek. Kun umli. Ejdlu mulej ejja f'qalbi, salvani. Din il-grazzja nimxi miegħek, mhux ħajreġettak. Tmur l-infern jekk trid int. U tmur il-ġenna jekk trid int. Alla dak l-opportunità biex issalva. It-tieni mistoqsija di. Għal dawk li intom salvati u tgħidli pastor jiena salvat. Għandi l-Ġesu f'ħajti, qed l-Ġesu jiġi f'ħajti u jsalvani u twilit mill-ġdid imma dbet mill-mulejta. M'għadniex ngħixu għall-mulejta u inni ma nimxi mal-mulej u abbandonajtu mulej imma nixtieq nerġa' niġi lura, nixtieq niddedika ħajti lura lill-mulej, nixtieq vera ngħix għalih. Jekk dal-persuna hija inti tixtieq tagħmel recommitment ma' Kristu, hawn xi ħadd oli jdejk. Hawn xi ħadd min iktar. Jekk dal-persuna hija inti oli jdejk, dawk forsi fuq televiżjoni, YouTube, Facebook. U t-tielet mistoqsija għadilhom. Jekk inti li pastorina smajt dal-messaġġ illum, u għalkemm jien salvat għand il-Kristu imma m'għandix il-qawwa tal-Ispiritu Santu da. Nixtieq nesperjenza l-qawwa tal-Ispiritu Santu, nixtieq il-mamudija tal-Ispiritu Santu, nixtieq Alla jinżel fuq bil-qawwa tal-Ispiritu Qudus tiegħu, nimtela bl-Ispiritu Santu u nibda nitkellem bilsna ġodda, nipprovedizza u nopera fil-qawwa tal-Alla. Hawn xi ħadd dal-persuna jixtieq jgħid li dan in. Amen. Mela, kulħadd bil-wifqa. Għal dawk kollha li intom qed tarawni fuq YouTube, televiżjoni u Facebook, ejda talba warajja minn qalbek. Ejda minn qalbek. Poġġi jdek fuq qalbek. Tħallix din il-ġurnata din l-opportunità tgħaddi. Ejda minn qalbek. Ħanilek, ħadd minna huwa mwiegħ għada. Ħadd minna. M'għandekx għalfejn tintilef. Tista' tkun salvat. U jekk inti vera ħadd tgħid it-talba biex tagħti ħajtek il-Kristu, Alla tiġejja f'qalbek. Din id-deċiżjoni jagħmilha minn qalbek. Ejda minn qalbek. Warajja jgħidlu mulej Ġesu, grazzi li inti mitta lija fuq is-salib. Mingħajrek ma jiena ġej. U ma nista' nagħmel xejn. U ma jiena kapaċi għal xejn. Ġesu, aħfir id-nubieti. Aħsilni bid-dem qaddix tiegħek. Nemmen b'qalbi kollha li inti li benta l-ħaj. U llum naraf li għandi bżonnok f'ħajti. Salvani mulej. Inti l-mulej tiegħi. Inti s-sit tiegħi. Millum il-qudiem. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek u aħfir li d-nubieti. Jien żbaljajt mulej, jien għadnibt kontra tiegħek. Millum il-qudiem irid ngħix għalik mulej. Provajt ngħix din il-ħajja bis-saħħa tiegħi, ma rnexxilix. Niġi għandek mulej u inti ma twarrabnix, aħfir li d-nubieti. U imrini bil-paċi tiegħek u l-preżenza tiegħek. Mulej tiegħi u għala tiegħi. Illum jiena tiegħek. Jien ta' Ġesu Kristu. Għal-glorja tiegħek Missija. Amen. Jekk inti għaddek it-talba minn qalbek vera llum, vera insalvat. Salvata. Nubidek maħfura. Għadek kif ġejt imwilda meġdijn. Issa, ejt il-xaħat li inti billum il-qudiem ejt il-xaħat il-lejla stess. Anke qabel ma toħroġ illum. Idolhom jiena ta' Ġesu. Jiena għadni kif tajt ħajt il-Ġesu. Issa stess. U ibdejx għal-mulej, ibda qara l-Bibja, tkellem għal-mulej fit-talb kull jum, irringrazzjah faħru. U ejja aqra l-Bibja kull jum u xxierek. Hawnhekk nintaqgħu 3 darbit fil-ġimgħa, mill-inqas, apart il-Bible College, apart it-talb. Ejja l-erba u s-sibt fis-7 ta' fixija u l-ħadd fil-għodu fl-10. Għal min jaħdem, għal min u għid darba fil-ġimgħa ħanti għal il-mulej. Mhux qed jitolbok ħafna. Għax mingħajr ix-xirka ma tistaħħaħ xaħwa u tmut spiritualment. Allura dawk kollha li intom għatu dit-talba llum insalvat illum ta' Kristu. Issa. Kompli saħħa fil-mulej. Ejja naqgħod magħna hawnhekk kull nhar ta' erba' u nhar ta' fis-7 ta' fixija u ħadd fil-għodu fl-10. Pija dawk kollha li intom tixtiequ tkunu mimlija bil-Spiritu Santu bil-qawwa talla. Ejja naqgħdu magħna hawnhekk ħalli nitolbu magħkom hawn bħalma tgħid l-Iskrittura tal-Testament ġdid. Aħna jien u oħrajn li jitolbu hawn middu jnejna fuqkom u intom għax għandek il-ġuħ u l-għaġġ timtela bil-Spiritu Santu, Alla jagħmlek bil-Spiritu Santu u tibda titkellem bil-sna ġodda u tipprovedizza u topera fil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Pija, grazzi tal-li kont magħna llejla, ixxerja dal-messaġġ. Għamillu like, Facebook, YouTube, għamillu like. Ixxerjaħ, jekk inti għandek jgħid fuq dan istazzjon, subscribe jgħid fuq dan istazzjon. Pija, il-paċi miegħek, il-mulej kompli mexxik bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħu għal-glorja tiegħu f'isem Ġesu Kristu. Amen. Ciao ciao. Alleluja.
Hallelujah.